Il-ġimgħa filgħaxija ttellet it-tieni edizzjoni tas-Serata Mara, fejn ġew premjati 14-il mara li spikkaw foqsma differenti tas-soċjetà. Din is-serata servit biex jintwerew stejjer ta' suċċess li jservu ta' eżempju għal diversi nisa. Fost ir-rebbieħa tal-onuri li ngħataw mill-Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela kien hemm is-Segretarju Eżekuttiv tal-ALS Marija Formosa li rebħet il-People's Choice Award bil-vot tal-pubbliku. Isabel Bonnici ngħatat The Remarkable Woman Award filwaqt li Nancy Sherry li ilha taħdem mal-Caritas Malta għal dawn l-aħħar 35 sena ingħatat The Lifetime Achievement Award. Fid-diskors tagħha Dr. Lidia Abela saħqet li din iċ-ċelebrazzjoni ta' talent u dedikazzjoni foqsma differenti hija prova ċara ta' kemm għandna nkunu kburin bin-nisa Maltin u għawċin. Hija komplit tgħid li fiċ-ċokon ta' pajjiżna komplejna b'determinazzjoni biex in-nisa jiġu esposti fid-dinja tax-xogħol u jinħatru bħala kapijiet tal-istat. Dr. Abela qalet irridu nkomplu nisfidaw l-istereotipi u l-suċċess tal-mara mhuwiex ppreżentat bil-ħwejjex li tilbes iżda bl-impatt li tħalli fis-soċjetà. Hija temmet tgħid li d-dinja hija dejjem isbaħ meta timxi b'dinjità, rispett u ugwaljanza.